Merħba, illum ras imbras mal-kandidat indipendenti Arnold Cassola. Il-5 darba li qed tikkontesta. Kontestajt l-ewwel darba fl-2004 u ġibt ammont sabiħ ta' voti dak iż-żmien. Għaliex qed tikkontesta l-elezzjoni dis-sena? Għax naħseb li Malta għandha bżonn vuċi ġdida, tittieqaf minn darba tibekki li jiena għal 58 sena li min jerbaħ bejn iż-żewġ partiti jieħu kollox f'dal-pajjiż u hemm bżonn li Malta mhux biss daħlet fl-Ewropa 20 sena ilu, imma li anki l-Ewropa tidħol f'Malta. Għax għadna niddiskutu b'mod antik, nitajru, eċetera. Din mhix elezzjoni minn se jerbaħ se jieħu l-gvern hija elezzjoni Ewropea. Allura bejn dawn iż-żewġ partiti kif se jieħdu kollox? Jieħdu kollox għaliex xorta tiqbal mentalità tal-arroganza. Immaġina kiepaw 4-2 għal-Labour Party. Labour Party li huwa tant arroganti li tant jaħseb li saħansitra wieħed mill-akbar supporters soċjalist ġenwin bħal Żamit Marmara jispiċċa electi vutax Labour. Allura, hemm bżonn li n-nies għandhom din l-opportunità, propju għaliex mhijiex elezzjoni għall-gvern, li jdaħlu t-tielet vuċi li tant ilha nieqsa minn Malta. Tielet vuċi raġonevoli u naħseb li issa u ċans. Tielet vuċi wieħed waħdu x'jista' jagħmel? Ma tkunx waħdek, inti tkun fi grupp. Jiena ġa ddikjarajt inkun fil-grupp tal-ħodor, naturalment qabel ma jsir ftehim bejnietna li nkunu ċari li fuq affarijiet ta' kuxjenza jiena nikkolli free vote u nivvota skont il-kuxjenza. Bħal xiex? Bħala abort. Fuq xi tibbagħat il-messaġġ tiegħek? Il-messaġġ tiegħi huwa varju, jien irid Malta ġusta, irid soċjetà li tippremja lil kulħadd mod ugwali. Mhux inti ma jkollok l-ebda sens ta' meritokrazija għax tkun tifel ta' xi ħadd iċċempel u inti ssib ġob mal-ewwel u l-oħrajn iridu jaqtaw bisninhom, eċetera. Aħna rridu Malta sabiħa, aħna Malta tant sabiħa u għadex tant sabiħ. U nispiċċaw niddeturpawhom bil-flyovers, bil-konkos, bil-mwessa u t-toro u naqtaw is-siġar. Le, aħna rridu nagħtu futur ta' tama liż-żgħażagħ tagħna. Mhux jħarbulna, iqpaw hawn żgħażagħ. Intom għandkom moħħ analitiku, intom għandkom moħħ kritiku, għandna bżonn l-inventiva tagħkom. Irridu allura nżidu l-investiment fl-innovazzjoni, fi-riċerka biex dawn iż-żgħażagħ inżommuhom hawn ħalli Malta sabiħa, Malta ġusta, Malta moderna insebħuha u nagħmlu aktar moderna milli hi. Però dawn l-argumenti kollha li qed tagħmel huma argumenti purament nazzjonali, ta' politika nazzjonali. U nerġa' ngħidlek din elezzjoni Ewropea. Mill-Parlament Ewropew da kollu kif tista' tagħmlu? Nibdew aħna Malta għandha 1.5 biljun kull 7 snin. Ftit jew wisq. Issa kinti tażel li minn biljun bħalma ġara fl-eżempju 2013 sa 2020, 1.3 biljun tażel li 700,000 minnhom tagħmilhom fil-konkos, fil-flyovers, allura jien naħseb li dik hija direzzjoni żbaljata. Infaqna 700 miljun, 10 snin ilu konna nistennew nofsija fit-traffiku, illum nistennew 3 kwarti. Mela inti bil-politika Ewropea tipprova tindirizza anki l-fondi lejn għanijiet li huma aktar sostenibbli, lejn non-fossil fuels, lejn il-Malta ssir verament inħadruha bej spazji miftuħin, mhux bini u oppressjoni. Innaqsu traffiku, nipprivileġġjaw ir-roti, nipprivileġġjaw min jimxi, mhux il-bankini qegħdin hemm b'assiġġijiet għall-imwejjed, għall-heater tal-kafè. U mhux għan-nies li qegħdin jimxu? Ma jgħaddix minn moħħok imma li n-nies jekk normalment jivvutaw lill-Partit Nazzjonalista u lill-Partit Laburista iridu dak li dejjem vvutaw għalih u dejjem militawhom dawn il-partiti. Le, ma naħsibx. U għalhekk qed ngħidlek issa ċans, l-aħħar żewġ elezzjonijiet urawna b'mod ċar li kemm il-Partit Nazzjonalista u kemm il-Partit Laburista it-tnejn naqsu l-voti. Għaliex in-nies huma insoddisfatti minn dawn il-żewġ partiti u bil-mod ifossilizzat kif jaħsbu. Iridu isem, iridu vuċi ġdida. Madankollu xorta waħda daw il-voti li naqsu ma marrux għand kandidati terzi jew kandidati indipendenti. Qabel, għalhekk issa għandek iċ-ċans, għalhekk issa ċans, għax issa għandek iċ-ċans li dawk il-voti li inti naħħejt lill-PN, li inti naħħejt lill-Partit Laburista, issa tista' tixħithom verament f'tielet persuna, tielet vuċi għal Malta kif jixraq. Grazzi ħafna Arnold Cassola. Grazzi lilek. Issa miegħi ras imbras il-kandidat indipendenti Konrad Borġman Xie, sindku tal-Gżira wkoll tikkontesta l-ewwel darba l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Għaliex qed tikkontesta l-elezzjoni? U għaliex indipendenti? Mela, indipendenti ovvjament minħabba li kont irriżenjajt mill-Partit Laburista. Kienet deċiżjoni li kelli nieħu, sfortunatament, jiena ma xtaqx li noħodha, però fil-verità ma kellix triq oħra. Dik ir-raġuni għalfejn indipendenti. U għal-Parlament Ewropew għax inħoss li rrid nara dal-poplu xi jrid. Hemm lok li jkun hemm it-tielet leħen tajjeb, dejjem nisimgħu bil-partit il-kbar. Bdejna ngħidu sistema magħmula miż-żewġ partiti għaż-żewġ partiti u rrid nara jien dal-poplu fil-verità xi jrid. Hemm ħafna nies li ma jridux jafu iktar
bil-partit il-kbar, allura qed intihom option oħra. Però meta tajt il-sistema maħduma miż-żewġ partiti għaż-żewġ partiti, allura jagħmel sens li toħroġ li tkun kandidat validu, hemm numru ta' kandidati validi li mhumiex qegħdin mal-partiti l-kbar. Jagħmel sens li toħroġ bot indipendenti. Jagħmel għax li din l-elezzjoni l-unika waħda tajjeb li tivvota Malta kollha lik. Jiġifieri hemmhekk tieħu kejl eżatt għax jekk partit żgħir jieħu sem f'elezzjoni ġenerali jista' jirrappreżenta ruħu f'żewġ distretti biss, ġifieri l-kejl ħajdu fuq żewġ distretti. Din l-elezzjoni partikolari l-unika waħda tal-Parlament Ewropew li ikollok vot fuq Malta kollha. X'inhu l-programm tiegħek? Program tiegħi mainly jiena s-suġġett tiegħi il-familja, liġi tal-familja, jiġifieri irrid dis-sistema titranġa lock, stock and barrel u nixtieq nagħmilha fuq livell Ewropew. Naħseb il-problemi li għandna aħna mhux aħna biss għandna, ġifieri mhux Maltin biss għandhom dil-problema fejn tidħol liġi tal-familja. Identifika l-problema x'inhi. Il-problema l-proċess, pereżempju, tajjeb, l-Unjoni Ewropea tidħol biss fejn ikollok cross-border separations, divorce u dal-affarijiet tajjeb. Issa, jekk inti jkollok Maltin biss, ma tidħolx fiha. Tajjeb, ħafna drabi jkun hemm sentenzi li jmorru ħafna kontra drittijiet tal-bniedem, ħafna digreti pereżempju li ma jkunux motivati. Fuq l-aċċess tat-tfal qed titkellem dan il-każ. Tfal, manteniment, mhux fuq dawk it-tnejn l-iktar li jinħalaq. U jkollok missiriet u anke ommijiet li jkunu mċaħda bit-tfal fuq deċiżjoni arbitrarja li tittieħed mill-qorti sfortunatament, ġifieri missu magħhom u anke ġew imxandrin każijiet bħal daw, ġifieri nafu bihom, qed tifhem. Ġifieri jiena nixtieq ħedin imbutta. Mainly il-familji tal-familja u l-ambjent li żjed suġġetti għal-qalbi u naħseb jiena minn hemmhekk. Fuq l-ambjent inti għandek track record. Eżatt. X'tixtieq tagħmel iktar? L-Unjoni Ewropea fil-verità, jekk inti ma tistax tagħmel dawn l-affarijiet ukoll fuq livell minn hawnhekk mill-lokal, fuq livell, imma fuq livell lokali, għalfejn għandek bżonn tmur fil-Parlament Ewropew biex tagħmel. Mela, bażikament aħna l-unika kunsill għandna unit aħna Research and Innovation Unit. Għall-Gżira titkellem. Fil-Gżira għandna unit l-unika kunsill minn Malta kollha, ġifieri li naħdmu fuq proġetti tal-Unjoni Ewropea. Ġifieri għantis fuq suġġett, ġifieri nidħol fihom huma proġett interessantissimi. Number one, għandek l-expertise minn barra and you share expertise. Imma dawx differenza jagħmlu fil-ħajja tan-nies. Jagħmlu differenza kbira, ġifieri aħna għandna problemi ambjentali kbar, tajjeb issa ġejja l-Green Deal u hemm ħafna affarijiet li l-pajjiż irid jagħmel u jekk mhux ħanindirizzaw minn issa malli jiġu dawk id-daqqiet, ħajkunu daqqiet kbar fuq il-pajjiż fejn jidħol inkwinament. Trid imbagħad taqta' u ħajoħroġ ħafna dem biex tirranġhom daw il-problemi li għandna, ġifieri aħna mesna bdejna nindirizzaw da problemi ambjentali 10-20 sen ilu. Il-Green Deal huwa tajjeb ġifieri, ma aħna stajna nindirizzaw da problemi biex ma naffaċċjawx kollox f'daqqa. Fuq minna titfaħtija fuq il-gvern li kien jiltaqa' fil-Kunsill tal-Ministri u fil-Kunsill jew fuq il-membri parlamentari Ewropej? Le, mhux ħtija, di mhux ħtija, di il-gvern lokali kellu jindirizzhom daw, kulħadd jaf li pereżempju għandna inkwinament qawwi, hemm toroq il-Gżira ġifieri, jekk inti tara il-livelli ta' inkwinament li suppost bħala pajjiż Ewropew ikollu jekk tmur tkejjel għall-argument Rudarġan fil-Gżira li waħda mill-iktar toroq inkwinati ġo Malta, il-livelli huma astronomiċi. Ħin skada qed tgħid li dawn għandhom jiġu indirizzati wkoll. Grazzi ħafna Conrad Borchman kandidat indipendenti, naddu għal fażi oħra tal-programm. Intervista oħra ma' kandidat indipendenti Nazzareno Bonnici. Il-5 darba li qed tikkontesta, l-ewwel waħda li kkontesta kienet veru l-ewwel waħda fl-2004 wkoll. Għaliex qed tikkontesta din id-darba? Ħanajdlek meta bdejt fl-2004 jien qatt ma qtajt qalbi u kont noħroġ kull elezzjoni tal-MP. U di tiġi il-5 darba. Għax jiena noħolġu 20 sena meta ħriġt fl-elezzjoni tal-2003 kont l-ewwel wieħed jien, imbagħad komplejt tal-2004. Għalhekk li rrid noħroġ għall-MP. Kif inbidel il-messaġġ tiegħek mill-ewwel elezzjoni għallum il-ġurnata? Il-messaġġ tiegħi mill-MP law anki għall-elezzjonijiet ħreġt jien meta ħriġt tal-elezzjoni fl-2013 kien hawn il-korruzzjoni. Kont ngħajjar il-Partit Nazzjonalista bil-korruzzjoni. Illum minn 13 sa 2024 ma nbidel xejn. La taħt gvern Laburista u laqas taħt gvern Nazzjonalista. Il-poplu jrid jitgħallem. Jien ngħid li żgħażagħ. Il-poplu jrid jitgħallem. Jien ngħid li żgħażagħ. Din 5 darba. Jien għandi 65 sena llum. Meta jkolli 7 sena bli ma nkunx qiegħed mal-poplu Malti wawċi. Imma għalhekk ngħidilkom din l-aħħar waħda, MP, għax ma jistax ikun li dal-pajjiż qasajjerek miż-żewġ partiti l-kbar. Jiena mill-2013, tajjeb, meta f'Malta l-elezzjoni jien għamilt l-ewwel mass meeting ħaż-Żabbar. Tajjeb,
kelli l-mass meeting. U għalek dak il-meeting jiddispeċini għalli ġara, kont najjar il-Partit Nazzjonalista bil-korruzzjoni. Xin bidel? Inti x'tixtieq tbiddel? Jiena mbidelt, għax jien dejjem nimbidel. Jien mal-poplu is-sena kollha u l-5 nisħa. Għaw ċeltu nies laboristi u nazzjonalisti. U l-lum ngħidulhom gazazi li jiġru wara l-poplu, dal-qabda gazazi u pakka kalli. Jiduru n-nies fl-aħħar meta jkollhom jagħmlu 4 snin u tisaxxu lin-nies jarmuhom taħt it-tapiti. U mbagħad l-aħħar li ċċu iridu n-nies dal-gazazi kollha u l-pakka kalli biex joħorġu jivvotaw. U jien ngħidilhom, kull min għandu mixkila xi vota, oħroġ jivvota. U vota xi wieħed bħali indipendenti. Jien ma noqgħodx ngħid għax jintalajk la ta' ma noqgħodx insemmi nies bħal ħadd ieħor ikunu bħal tal-Partit Nazzjonalista David Kaza li jiena kien mur fl-Ewropa ħankun nazzjonalist, jiena kien kun fl-Ewropa ħankun għal-Maltin u l-Awxin kollha. Jien ma rridx naqla gwerra dal-pajjiż għax ilhom sejrin hekk dawn. Il-Partit Nazzjonalista biex jilħu 3 siġġijiet u għandhom raġun jilħu l-Partit Nazzjonalista 3 siġġijiet għax qatt ma kellhom il-ħila jżommu l-Borma għax dejjem qalbithom. Jekk inti tkun fil-Parlament Ewropew, x'tagħmel fuq x'taħdem li? Mela, hekk inkun fl-Ewropa jien hawn ħafna żgħażagħ dawn li jgradwaw mela sewwa. Ikollok it-tifel tiegħek inti jew tat-tifla, tikbel tal-li ma daqsdik tagħlim, tiggradwa dejn tħallsilha kon ma jkollok imbagħad tibqa' naqqos ta' affarijiet li tixxi għad-dar biex it-tifel tiegħek tiggradwa. Meta hawn daqs dawn jisma' l-gvern, hawn bil-mistħija nista' ngħidlek, jaħdmu għandhom 7 sena. Idin fuq l-iskrivijiet tal-gvern. Mela għandhom il-pensjoni sajwa. Saħħal għandhom il-pensjoni, għandhom il-pakka tal-li qegħdin jaħdmu, għandhom 7 sena daw. U mbagħad it-tifel tiegħek ma tistax tieħu s-siġġu tiegħu qabel ma jmutu. Dan ma jistgħux ikun li jibqgħu jaħdmu nies ta' 75 sena u għandhom 7 sena, 65 sena jibqgħu jaħdmu mal hekk inti bil-pensjoni, tittek bil-pensjoni bħal ma ngħixin. Jien pensjonant qatt ma ħadd xogħol ħadd ieħor u għalhekk iż-żgħażagħ dik rid ngħidilhom jien jivvotaw lili għax iż-żgħażagħ minni jistgħu jieħdu xi ħaġa għax insemmi l-kaċċaturi n-nasaba. Għalfi għamini il-referendum, għal-kaċċaturi nasaba. Illum ġejna skjavi ta' kulħadd, il-kaċċaturi nasaba, sija l-Partit Laburista u sija l-Partit Nazzjonalista, jien kondom l-om it-nej. Għamilna referendum. Mix xolta għoddom mela sewa nixti biċċal ħajin nifaq xi miljon lira biex nieħu mistriħen, jiġi fuq il-pulizija, tajdu jgħidlek il-pulizija għandek is-center, u ngħidlu m'għandix is-center hawnhekk. Xi jiġifieri jgħidlek imxi ħamuru d-dar. Ara fiex wasalna. Ġejna nsejra, jisek iċċirkol ġal-papu, ta' minni kafallieri, bixxini, teħdef, u kħeħbat il-papu ta' remijaw. Jien dak l-affarijiet irrid nagħtuhom. Ngħidilhom it-tfajliet, ngħidilhom. Hekk tid il-proposta tiegħi, ejwa, lest li nagħmililkom, nibda partit u maħallilkom tas-siddet. Ejwa, Nazzarello Bonnici, kandidat indipendenti, grazzi ħafna tal-li kont mejja l-programm Ras Imbras. Mit-tnejn għal-ġimgħa fit-3 ta' war nofsinhar, sibuna wkoll fis-6 u nofs ta' filgħaxija fuq TVM News Plus u sibuna wkoll fuq YouTube. Nsemilkom.